Rajnieh films bħal Ambulance u Roadhouse. Issa l-attur ta' fama internazzjonali Jake Gyllenhaal se jkompli fejn ħalla f'Roadhouse u qiegħed f'Malta għal ġbit ta' sequel Roadhouse 2, produzzjoni Amerikana li għażlet lil Malta bħala destinazzjoni għal ġbit tagħha. Direzzjoni ta' Ilja Najshuller dan huwa l-ewwel film li ġie f'Malta permezz tal-programm tal-Cash Rebate. Fi żjara fuq is-set ta' Roadhouse 2 flimkien mal-Kummissarju tal-Films Johan Grek, il-Ministru għall-Kultura u Bonnici qal li din il-produzzjoni hija prova ċara tal-impenn kontinwu tal-Kummissjoni tal-Films biex tattira aktar produzzjonijiet ta' livell internazzjonali lejn Malta. Qal li din l-industrija qed toffri wkoll opportunitajiet ta' xogħol, taħriġ u speċjalizzazzjoni għal crews lokali fil-waqt li jsaħħaħ l-ekonomija u jħalli benefiċċji diretti. Qed naraw industrija tal-film se tkompli tikber. Minn industrija staġjonali verament ġibnija industrija li taħdem is-sena kollha. Aktar Maltin u Għawċin qed jażlu ġob fil-films u bekk qed inkomplu nsaħħu il-prodott tagħna u nikkompetu mad-dinja kollha. Il-ġbit ta' Roadhouse 2 se jsir f'diversi postijiet madwar Malta fosthom f'toroq ikoniċi tal-Belt Valletta, il-Mużew Marittimu u Forti Rikasli.